Il-Gvern wiegħed 3 awli ġodda fil-qorti, waħda minnhom l-awla li ninsab fiha bħalissa hija lesta biex mill-ġimgħa d-dieħla se ssir l-ewwel seduta. Dak li kien xi darba l-uffiċċju tal-Prim Imħallef issa nbidel f'awla 23, l-awla li tinsab fit-tieni sular tal-Qorti ta' Malta u x-xogħol tlesta qabel iż-żmien tant li minflok ftit ġimgħat oħra l-ewwel smigħ fiha se jsir nhar it-Tnejn. One News żar l-awla ġdida f'Jamanta li ser tkun qed tintuża kemm għal każi kriminali u ċivili. Dan seħħ bi spiża kapitali ta' ftit iktar minn 120,000 euro. Ix-xogħol fl-awla beda f'Settembru tas-sena li għaddiet u ħafna mix-xogħol sar fit-tmiem il-ġimgħat wara l-ħin tax-xogħol u matul il-lejl. Dan sabiex ma jkunx hemm tfixkil fl-andament tax-xogħol tal-qorti. Sar xogħol infrastrutturali fejn twaqqgħu ħitan u nbnew oħrajn, sar is-saqaf, il-ġipsum u anke s-suffett. Twaħlet is-sistema tal-IT, is-sistema tarja kundizzjonata u sar kissi tal-art. Dan fil-waqt li tpoġġiet l-amara, it-tribuna fejn ikun hemm l-imħallef, il-pedana tax-xhieda, il-parti fejn ikun hemm id-deputat jivverbalizza dak li jkun qed jgħid l-imħallef, in-naħa fejn ikun hemm l-avukati u n-naħa fejn ikun hemm il-marixxall li malli l-imħallef itih is-sinjal isejjaħ lil dawk li jkunu se jidhru fil-kawża li jkun imiss. Din l-awla saret wara li sar studju biex jinstab spazju fejn setgħu jinbidlu f'awli. Minn dak l-istudju ġew identifikati 3 spazji bil-ħsieb li l-awli fil-qorti jitilgħu għal 27. Dan kollu sabiex fil-qorti jiżdiedu l-faċilitajiet fl-istess waqt li tkompli l-ħidma biex jitnaqqas id-dewmien żejjed.